Kienu 35, 29 raġel u 6 nisa li ħadu l-ġurament bħala uffiċjali korrettivi ġodda għal faċilità korrettiva ta' Kordin. Fl-istess ħin, żewġ nisa oħra ħadu l-ġurament bħala l-ewwel żewġ uffiċjali kadetti nisa fl-istorja tal-Aġenzija għas servizzi korrettivi u l-faċilità korrettiva. Waqt iċ-ċerimonja tal-ġurament, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri awgura lill-uffiċjali l-ġodda u appella biex dak li talmu waqt ir-reklutaġġ jippratikaw fi ċirkustanzi differenti li ser ikunu qed jiltaqgħu magħhom u qal li din mhix biss karriera imma wkoll vokazzjoni. Is-sokta jgħid li dan il-grupp ser jibda ħidmietu fi sfond ta' bidliet kbar li qed jitwettqu biex jiġi assigurat it-tisħiħ tal-ekwilibrju tas-setat fis-sistema karċerarja ta' pajjiżna. Waqt iċ-ċerimonja tar-reklutaġġ tkellem ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Robert Brinkaw li qal li triq li għażlu l-uffiċjali korrettivi l-ġodda mhix faċli imma fl-istess ħin tagħti sodisfazzjon. Ir-rekluta Melissa Mikallef tkellmet dwar l-uniformi u r-responsabilità li ġor magħha u qalet li għalija tfisser ħidma għal soċjetà aħjar, dixxiplina u lejaltà lejn il-pajjiż u lejn il-ġurament li ħadet.